Tnieda l-proġett ta' Renature b'lan jippromuovi r-riċerka sabiex jinstabu soluzzjonijiet naturali sabiex jgħinu għall-innovazzjoni tkabbir fl-ekonomija kif ukoll titjib fil-kwalità tal-ħajja f'Malta. Dan il-proġett b'1 euro fondi Ewropej qiegħed jiġi koordinat taħt il-kappa tal-Kulleġġ Malti għall-Arti, Xjenza u Teknoloġija l-EMCAST flimkien ma' xi universitajiet prominenti internazzjonali fosthom fl-Irlanda, fl-Italja, fir-Renju Unit kif ukoll fil-Bulgarija. B'dan il-proġett ser issir riċerka intensiva sabiex permezz ta' spazji miftuħin u ħodor fl-bliet jiggwadanjaw kemm il-biodiversità kif ukoll il-bniedem. Dr. Mario Balzan, lettur u koordinatur ta' dan il-proġett, saħaq ma' One News kif il-benefiċċji ta' dan il-proġett ser iħalli impatt ferm pożittiv fuq is-soċjetà Maltija. Il-proġett ta' Renature huwa fuq il-nature-based solutions, is-soluzzjonijiet naturali li joffru diversi benefiċċji lis-soċjetà. Aħna l-interessana u naraw x'inhuma daw il-benefiċċji u biex nagħmlu dan ġibna tim ta' riċerkaturi, ta' lecturers, ta' postgraduate researchers li qed jaħdem fuq din l-erja. Dan il-proġett ser ikun imqassam f'diversi attivitajiet bejn Mejju u Settembru ta' din is-sena fejn fosthom ser ikun hemm korsijiet iffukati apposta fuq l-infrastruttura, l-ekosistema kif ukoll is-soluzzjonijiet naturali fl-ibliet. B'dan il-proġett mistenni jitlaħqu diversi għanijiet fosthom sabiex jipprovdu opportunitajiet lil entitajiet differenti biex jikkollaboraw ma' dawn ir-riċerki xjentifiki b'soluzzjonijiet naturali għas-soċjetà. Il-prinċipal tal-Kulleġġ tal-EMCAST, Dr. James Kallus, saħaq ma' One News li l-EMCAST dejjem tkun hemm minn ta' quddiem f'Malta fejn tidħol ir-riċerka sabiex jinstabu soluzzjonijiet għall-impatt pożittiv fuq is-soċjetà Maltija. Il-EMCAST huwa kulleġġ illi r-riċerka tiegħu titħalli impatt fuq il-komunità. U għalhekk għalina dan il-proġett huwa ta' importanza mhux biss għall-kulleġġ imma għall-poplu Malti u Għawdex. Tim ta' 10 riċerkaturi u letturi fih dan l-EMCAST diġà bdew jaħdmu jinvolvu ruħhom f'dan il-proġett fejn il-qudiem mistennija jingħaqdu aktar professjonisti biex jaħdmu għal dan il-għan. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.